Il-Knisja ta' Malta temmen li l-abbozz ta' liġi maħsub biex jagħmel illegali prattiċi ta' konverżjoni tal-orjentazzjoni sessuali huwa diskriminatorju, inaqqas ir-rispett lejn l-awtonomija personali u jnaqqas il-fiduċja fil-kontabilta tal-professjonisti. Dan jingħad f'dokument maħruġ mill-Knisja b'reazzjoni għall-abbozz ta' liġi għall-affermazzjoni tal-orjentazzjoni sessuali, l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru. Liġi mnebħa mit-twemmin tal-Gvern li l-orjentazzjoni sessuali ta' persuna għandha tkun għażla libera u li din it-terapija ta' konverżjoni tista' tagħmel ħafna ħsara. Però, skont il-Knisja, dan l-abbozz ma jinkoraġġixxix kultura ta' dinjità għal kull ċittadin. Fil-pożizzjoni tagħha, il-Knisja sostniet li b'dan l-abbozz kulħadd se jkun ostakolat minn għajnuna terapeutika professjonali brabta mal-identità tal-ġeneru u jillimita lil professjonisti bħal psikologi u counselors milli jaqdu l-rwol tagħhom b'mod liberu. Il-Knisja saħansitra tikkonkludi li fl-interpretazzjoni tagħha pedofli li jwettqu atti fuq tfal tal-istess sess bħal trasgressur mhux se jkunu jistgħu jingħataw trattament. Fl-istess waqt skont il-Knisja, il-liġi tiddiskrimina kontra persuni eterosessuali, dan għaliex minkejja li l-abbozz ma jorbotx it-terapija ma' xi tip ta' orjentazzjoni sessuali partikolari, il-Knisja assumiet li t-terapija msemmija taħdem biex teqleb persuna omosessuali għal eterosessuali biss. Dan id-dokument ġab diversi reazzjonijiet fosthom minn LGBTI+ Gozo u l-Malta Gay Rights Movement li spjegaw kif fil-verità l-abbozz ma jiddiskriminax imma jiżgura li kulħadd jingħata l-istess valur. Fl-istess waqt l-MGRM notat li l-liġi kif proposta ma tostakola bl-ebda mod il-ħidma ta' professjonisti li joffru appoġġ lil klijenti t'orjentazzjoni sesswali differenti dwar relazzjonijiet li jiffurmaw u l-aspetti tal-identità u l-espressjoni li l-pazjent ifittex għajnuna dwarhom.